Il-budget ta' tnejn li għadda seta' kien l-aħħar wieħed għal din il-leġislatura. Waqt Bondi Plus fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Lorenz Gonzi meskludiex li dan kien il-budget ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Teskludi li dan ikun l-aħħar budget qabel l-elezzjoni? Teskludi qed insaqsik. Le, ma neskludix, jiena l-options tiegħi inħallihom miftuħin. Matul il-programm il-Prim Ministru wista lil ħaddiema tal-Air Malta li jekk se jibqgħu joġġezzjonaw biex jirtiraw kmieni, il-linja nazzjonali tal-ajru se tagħlaq il-bibien u tkeċċi lil kulħadd il-barra. Biex insalvawha, ħanuża mhux qed neżaġera, biex insalvawha biex l-Air Malta ma titħolx ġoħajt, biex l-Air Malta ma tiġix dikjarata falluta u allura jkollha tagħlaq u tkeċċi kulħadd. Lorenz Gonzi saħansitra qal li hemm ħaddiema li qed jirrifjutaw li jirtiraw kmieni b'kapriċċ. Ma jistax ikun. U naħseb hemm bżonn inwasslu l-messaġġ ċar. Jiena ma nerfax ir-responsabilità ta' x'jiġri jekk ikun hemm min kapriċċjożament jgħid le għal pakkett illi jista' jkun mhux perfett imma jressaqna viċin għas-salvazzjoni ta' din il-kumpanija. Intant il-Prim Ministru fisser il-budget ta' tnejn li għadda bħala skultura sabiħa. Skolpit il-budget huwa skultura sabiħa. Qal li Malta tasal fejn pajjiżi oħra mhux jirnexxilhom jaslu, imma fl-istess ħin uża l-maltemp ekonomiku biex jiġġustifika kif għal-budget ieħor baqa' ma wettaqx il-weda elettorali illi jnaqqas l-income tax. Però fiċ-ċirkostanzi aħna kellna dal-inkwit kollu ta' madwarna. Illum in hindsight għamilna sew li ma daħħalniex. Dwar it-trasport pubbliku Lorenz Gonzi qal li n-nies m'għandhomx iġibu d-dinja fit-tarf. U nġib it-trasport pubbliku f'postu. Sessadu mhux f'postu. Ma jimportax jiġi. Bil-mod il-mod maħniex il-bot biex ma noqogħdux nġibu d-dinja fit-tarf. Il-Prim Ministru temm l-intervista tiegħu billi tkellem dwar it-teknoloġija tal-mobile phone. Illum spiċċajna l-mobile, baqqas biex inċempillek, imma biex nabidlak email, biex nikkomunika miegħek fuq il-Facebook, biex nibatlek SMS. Jiġifieri aqqasu mobile biex inċempel, sar il-computer fidejja dak. U meta nirrealizza tal-biċċa strument fih daqshekk x'qed jagħmlilna f'ħajjitna.